Il-President George Vella faħħar il-komunità Maltija fin New South Wales għall-impenn tagħha biex iżżomm l-identità Maltija ħajja u ħeġġeġ lill-membri ta' din il-komunità biex iżommu l-kuntatti bejniethom anki permezz tal-midja soċjali. Waqt attività mal-komunità Maltija ta' New South Wales, il-President Vella rimarka li din il-komunità hi attiva fl-organizzazzjoni ta' avvenimenti tradizzjonali l-aktar il-festi eżis għal-Maltin. Il-komunità Maltija tiċċelebra l-festa tal-Vitorja qrib il-Katedral ta' Santa Marija fil-qalba ta' Sydney, kif ukoll festi rinomati oħrajn bħal Madonna Sultana tal-Paċi, San Gaetanu u San Nikola fost oħrajn. Il-President ħeġġeġ il-komunità Maltija fl-Awstralja biex iżuru Malta regolarment u jġeddu l-eruq tal-identità Maltija li wirtu mill-familji rispettivi tagħhom. B'referenza għaż-żjara tiegħu fl-Awstralja, il-President qal li l-ġranet li għaddew kienu opportunità eċċellenti biex ikomplu jsaħħu relazzjonijiet mill-qrib ħafna u li ilhom għal żmien twil bejn Malta u l-Awstralja. Il-President żied jgħid li d-dinjitari kollha niltaqa' magħhom waqt iż-żjara irreferew għall-komunità Maltija fl-Awstralja bl-ogħla tifħir possibbli, akkumpanjat mill-Ministru Stefan Drinżoat Zoppardi u d-delegazzjoni tiegħu. Il-President kellu wkoll laqgħa mal-Gvernatur ta' New South Wales, Margaret Beazley. Id-diskussjonijiet iffukaw fuq ir-rwol tad-diaspora Maltija fin New South Wales u l-aċċess tagħha għall-edukazzjoni fis-snin 50 u 60, il-prijoritajiet tal-komunità biex tippreserva l-lingwa u l-kultura Maltija, kif ukoll l-ħtieġa li tiġi dokumentata l-istorja tal-migrazzjoni tal-Maltin lejn Awstralja. Saret referenza wkoll għal sfidi komuni bħat tniġġis tal-baħar, it-tibdil fil-klima u l-ħtieġa li l-enerġija rinnovabbli tieħu post il-fuels fossili. Iż-żewġ partijiet iddiskutew ir-relevanza tal-Commonwealth fil-livell politiku fl-edukazzjoni, kif ukoll ir-rwol ta' Malta fl-Awstralja f'korpi internazzjonali u reġjonali.